Twaqqih ta' garax mibni snin ilu b'mod irregolari fiż-Żejtun wassal għal kontroversja dwar il-kriterji li tuża l-MEPA meta tiddeċiedi li ma' strutturi illegali għandha twaqqa'. Il-każ jikkonċerna twaqqih ta' garax illegali f'żona l barra miż-żona ta' żvilupp propju fit-triq li fiha hemm diversi strutturi illegali oħra li għal xi raġuni ma ttieħdet l-ebda azzjoni dwarhom. Din is-sitwazzjoni ta' kejl briga differenti mill-MEPA kienet waslet biex madwar ġimgħa ilu inħolqot kommozzjoni meta s-sidien ta' din l-art saru jafu li l-MEPA kienet qed twettaq azzjoni ta' infurzar tant li l-pulizija kellhom jissejħu biex tkun kontrollata s-sitwazzjoni. Wara dak l-episodju, is-sidien ta' din l-art u tal-istruttura illegali f'kummenti ma' Net News qalu li huma mhux qed jikkontestaw it-twaqqih tal-istruttura illegali iżda qed jikkontestaw il-fatt li kienu huma biss li kellhom l-istruttura tagħhom illegali mwaqqa. Dan meta fl-istess triq hemm saħansitra scrapyard b'vetturi u makkinarju abbandonat, razzett bl-annimali u anke impjant. Alexander Abela, s-sit tal-Għalqa, jitkellem ma' Net News. Jiena nħoss għaliex il-MEPA saret biss inġustizzja miegħi biss. Jien nħoss li hawn iktar bini illegali. Alexander Abela jsostni li l-MEPA l-ewwel iffissat laqgħa biex jiddiskutu twaqqih tal-garaxx illegali imbagħad l-istess laqgħa tħassret bla avviż ta' xejn. Jafżawna sewwa u konna naqbdu natfu sewwa. Imma li l-aħħar laqgħa li kellna tħassret min-naħa tagħhom. Deċiżjoni kritikata mis-sidien. Ġejta u sibtomaw u kienet għamlu. La fżawna xejn. Rridu joħdunna parti mill-affarijiet li naħdmu bihom, għax daw affarijiet aħna naħdmu bihom. Ma' Net News is-sidien sostnew li huma kienu lesti jwaqqgħu l-istruttura li kieku l-MEPA tkellmet magħhom. B'hekk kien jiġi evitat episodju ta' kommozzjoni fil-waqt li l-ambjent kien jiġi preservat.